Il-Komissjoni tal-Etika ġurnalistika sabet il presentatur Lubondi ħati ta' sassinju tal ta karattru fil-konfront tal-ġurnalista Giulia Farrugia li prezentat il-kastaxa per tal-avokat Toni Abela. Il-Komissjoni tal-Etika ġurnalistika mponit Sansjoni ta' ċensura gravi fu -presentatur l presentatur tal-Istazzjon Nazjonali Lubondi. Ma kollu l-PBS mandu lebda intenzjoni huxu forma ta' passi kontra l presentatur tijaw. Dan għaliex fi klim il-kapasikottif Anton Attart, il-PBS mandu xaqsam xejn ma lebda blok. Flissas waqt Antonattar tiddefenda l-passata dan il prezentaturi l-instabħati f'diversi okkazjoni ta' zbilanċ mill-autorita ta' xandire. Attart tqalli one use kins baljat me ta' għalli l bondi erba tarbit ta' zbilanċ. iżda fil ta' bondi plas ħati ta' zbilanċ fit 8 marzu tal-2010 meta ta' xandar program propagandistiku dwar it-tini ta' hedma tal-gvern fl ewwel ta' novembru tal-2010 instabħati ta' nuqqasta professionalita' meħtijġa mill-autorita ta' xandire fl ta' decembru tal-2010 li mill u fis-7 ta' Marzu ta' din is-sena ta' zbilanċ li xatit kontra l-Partit Laburista dwar il-kwistjoni tal-Libja. Minna tagħha l ta' ċandir qalet biss li dejjem insistit fuq livellu li tajtikka mill-preżentaturi u fejn kien hemm ħadet il-passi kontra l-istazzjon kif titlob il-liġi. Ma kollu naqset milli tirrispondi b'mod dirett jekk se tkunx qed tiġbed l-attenzjoni tal-istazzjon nazzjonali dwar il-mod li bih qed bondi.